Il-Kunsill Studenti Universitarji matul din is-sena se jkun qed iqassam somma rekord ta' 63,000 euro lill-istudenti u l-għaqdiet tal-istudenti f'sensiela ta' inizjattivi. Dan joħroġ mill-preżentazzjoni tal-programm ta' fondi tal-KSU għas-sena 2018, fondi li għandhom lan li jiftħu orizzonti ġodda l-istudenti, jinċentivaw ir-riċerka u saħansitra jindirizzaw numru ta' problemi li jaffaċċjaw l-istudenti u l-Università bħala istituzzjoni. Fost dawn il-problema tal-parkeġġ li kellha tiġi indirizzata bil-bini ta' parkeġġ ġdid kif imwiegħed mill-Partit Laburista, iżda din wiegħda laqgħat ma materializzat. Issa l-istudenti qed jieħdu f'idejhom l-inizjattivi biex jitaffu din il-problema bil-KSU jinjidi fond ta' 10,000 euro bisħab mal-Malta Public Transport biex kull student li rritorna l-permess ta' parkeġġ tiegħu jingħata 55 euro kreditu għall-użu tal-karozzi tal-linja. Dan minn barra fond ieħor sa 5,000 euro li jinċentiva l-użu tal-muturi minn flok karozzi privati. Tkellimna ma' Robert Napier, President tal-KSU, li jispjega l-importanza ta' dawn l-inizjattivi. Din turi s-sena xogħol li aħna jkollna mill-bidu tat-terminu tagħna sa issa u għalhekk li fil-fatt il-fondi joħorġu lejn l-aħħar tat-terminu illa li ovvjament jirrikjedu sena sħiħa ta' xogħol, però nemmnu bis-sħiħ li dawn il-fondi huma ta' għajnuna kbira kemm għall-istudenti kif ukoll għall-laqdiet studenteski. Biex setgħu joħorġu dawn il-fondi, il-membri tal-KSU ħadmu bla għeda biex ikkonvinċew sponsors jikkollaboraw magħhom kif ukoll tellgħu attivitajiet matul is-sena, xi ħaġa li l-professur Alfred Vella, rettur tal-Università, jiddeskrivi bħala eżempju għas-soċjetà. Hija azzjoni tant nobli illi naħseb għandha tispira lil min moħħu biss biex jiżviluppa lilu nnifsu. Jiġifieri dawn l-istudenti tawna lezzjoni tremenda ta' xi ġifieri solidarjetà soċjali. Minn barra dawn l-inizjattivi u oħrajn għaddejjin diskussjonijiet biex il-KSU matul din is-sena injidi iktar proposti li jiffaċilitaw il-ħajja tal-istudenti u jassistuhom.